Beda x-xogħol ta' konservazzjoni, manutenzjoni u restawr fil-ġonna ta' San Anton b'investiment ta' aktar minn 3 miljun euro. Dan il-proġett se jsir bilan li jitħares wieħed mill-aktar ġonna prestiġjużi f'pajjiżna. Waqt żjara fuq il-post il-Ministru responsabbli mill-Ambjent Mirjam Dalli qalet li dan hu eżempju ieħor tal-mod li bih qed jitħares il-patrimonju storiku u ambjentali ta' pajjiżna, filwaqt li dawn l-ispazji jibqgħu aċċessibbli u siguri għan-nies. Ix-xogħol fuq il-ġnien ta' San Anton huwa xogħol li jirrikjedi ħafna żmien għaliex irid isir b'ċertu preċiżjoni. Wara kollox hawnhekk qegħdin nitkellmu dwar ġnien tas-seklu 17 fejn għandna ħitan li jridu jiġu rrestawrati, pajisaġġi li jridu jiġu rrestawrati u rridu naċċertaw ruħna li l-wirt kulturali li hawn jiġi imħares fl-istess waqt li jkun għaddej ix-xogħol. Il-kap ta' disin tal-proġetti ta' Project Green Benjamin Vassallo spjega li x-xogħol se jsir fażijiet differenti b'interventi ta' restawr fuq il-ħitan, il-passaġġi u elementi oħra. Iċ-ċangaturi li jinsabu f'kundizzjoni tajba se jiġu preservati u jerġgħu jintużaw biex tinżamm l-awtentiċità tal-ġonna. L-intervent qed isir wara valutazzjoni teknika estensiva li identifikat il-ħtiġijiet ta' konservazzjoni tas-sit, filwaqt li l-pubbliku se jkun jista' jkompli jgawdi l-ġonna ta' San Anton matul il-perjodu tax-xogħlijiet.